Mill-lanqas 90 persuna tilfu ħajjithom fil-waqt li 20 oħra huma rapportati nieqsa wara li ċiklun Idai qed jifleġ il-kosta fil-Lvant Afrikan. L-irwiefen qawwija li qed jaħlaħqu mal-177 km fis-siegħa kienu ta' sfida kbira għal membri ta' salvataġġ kif numru ta' persuni abbandonaw djarhom u rħewla lejn il-muntanji bilan li jiġu salvati. L-arar qawwija fnew il-pajjiż tal-Mozambik fil-waqt li l-awtoritajiet ta' Zimbabwe spjegaw li l-villaġġ ta' Chimanimani spiċċa maqtuħ mill-bqija tal-pajjiż kawża tal-qawwa tal-maltemp. Dan fil-waqt li l-armata tniżlet fit-toroq biex tingħata l-ewwel għajnuna. Fil-waqt li l-vittmi mistennija jiżdiedu, kelli mal-awtoritajiet spjega li dawn iż-żewġ pajjiżi spiċċaw fi kriżi umanitarja serja. Madwar 900,000 persuna spiċċaw mingħajr provvista tal-elettriku fil-waqt li l-portijiet u l-ajruporti jinsabu magħluqa. Numru ta' dimostranti serqu kissru mill-istabilimenti fil-kapitali Franċiża Pariġi kif tal-ġagaga safra għal darb'oħra ħarġu jipprotestaw fit-toroq kif issa laħqu 18 ġimgħa minn mindu bdew il-protesti. Oriġinarjament il-protesti bdew b'reazzjoni għaż-żieda fil-prezz tal-fjuwil, madankollu issa din spiċċat f'rivolta kontra l-elitiżmu fil-pajjiż. Numru ta' uffiċjali tal-Pulizija għal kontra l-irvellijiet fetħu l-ilma u tefaw gas ta' dmuħ fuq il-folla li sallum fl-aħħar ġimgħat naqsu fin-numri. B'reazzjoni għal dan, id-dimostranti bdew wadbu saħansitra l-ġebel li sabu fi triq lejn il-Pulizija. Min barra żieda fil-folla tul il-ġurnata tas-Sibt reġa' feġġ il-livell ta' vjolenza li karatterizza l-irvellijiet tal-bidu. Numru ta' ħwienet spiċċaw misruqa fil-waqt li diversi vetturi spiċċaw ingħataw in-nar. Il-Ministru tal-Intern Franċiż Christophe Castaner sostna li kien hu stess li tal-ordni lill-uffiċjali biex jirrispondu b'mod serju għal dawn l-atti li skontu huma attakki inaċċettabbli. Il-President Emmanuel Macron kien offra diversi konċessjonijiet lil poplu wara li l-moviment qajjem furur fosthom 10 biljun euro biex jgħin lil foqra u lil pensjonanti, madankollu dan xorta waħda falla milli jikkalma l-irjus.